Insemmilkom, is-silta tal-lum hija meħuda minn San Ġwan, kap 20, versi 24 sa 29. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk, id-dixxiplu l-oħra qalulu, rajna l-mulej. Iżdu qalilhom, jekk ma narax fideh il-marka tal-imsiemer, u ma nqiegħ sibgħi fuq il-marka tal-imsiemer u idi fuq ġembu, jien ma nemminx. Tmien tiem wara, id-dixxiplu reġgħu kienu ġewwa, u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qagħad f'nofshom u qalilhom: "Islim għalikom." Imbagħad qal lil Tumas: "Ġib seba' kawn u wara jdejja, u ressaq idejk u qiegħda fuq ġembi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen." Wieġeb Tumas u qallu: "Mulej tiegħi u alla tiegħi." Qallu Ġesu: "Emmint għax rajtni. Ħenin dawk li ma rawx u emnu." Għaliex il-Kristjani għandhom ixerdu l-paċi? Ġesu Kristu stabbilixxa l-paċi bejn il-ġenna u l-art u fetaħ il-bibien għal ħajja ta' rikonċiljazzjoni u ferħ intern. Però il-paċi tiegħu ma timraħx waħedha. Il-bnedmin għandhom il-libertà sabiex jaċċettaw l-offerta tagħha għar-rikonċiljazzjoni fil-fidi, inkella jirreġettawha fin-nuqqas ta' fidi. Sabiex jaslu għad-deċiżjoni, in-nies l-ewwel għandhom jisimgħu li l-paċi hija possibbli permezz tagħha, kemm fil-ħajja privata tagħhom kif ukoll bejn gruppi u nazzjonijiet ostili. Huma jistgħu jitgħallmu fuq dan meta jiltaqgħu ma' nies li ġew rikonċiljati, nies li ma jpattux lura jew jagħmlu vendikazzjoni, ma jużawx violenza. Li taqsam il-Vanġelu tal-paċi kemm bil-kliem kif ukoll bil-fatti jgħaddu bidu għal aktar paċi ġenwina. L-ispirazzjoni tal-jum: minħabba t-tluħ u nżul tal-ħajja, jiena tlift il-fidi tiegħi f'ħafna nies. Kont ittentat biex anke nitlef il-fidi fi Kristu, għaliex ħawwadt l-esperjenza tat-twemmin ma' dik ta' mħabba. Jiena nemmen fil-persuna li nħobb, u f'ħafna drabi irrid nemmen qabel inħobb. Tumas jinterpreta l-imħabba permezz ta' avvenimenti tangibbli, però l-imħabba tibda minn Alla. Din tiżviluppa meta jien niltaqa' miegħu minn qalb għal oħra. Bdejt nirrealizza li l-kwistjoni mhix limitata biss fuq dak li tara u tħoss, iżda billi nħalli li l-innifsi misjub mill-imħabba. Andres, Felipe, Lasprilla, Ocampo. Dan il-ħsieb ġie miġjub lilkom mill-Lejt to the Church in Need Malta. Lejt to the Church in Need hija fondazzjoni pontificja li taħdem favur ħutna perseguitati mad-dar id-dinja li għaddejjin minn tbatija u ħruxijiet kbar. Għal daqstant nirringrazzjawk tal-li segwejtuna u nitolbuk biex taħseb f'dawn ħutna sew fit-talb tiegħek kif ukoll b'kull mod ieħor li tista' tgħin. Jekk inti tixtieq illi tagħmel kuntatt magħna, tista' jew iċċemplilna fuq 21 487 18, inkella tidħol fil-website tagħna acnmalta.org. Il-paċi magħkom.